Il-Prim Ministru Robert Abela jinsab fi Brussell sabiex jattendi għall-ewwel summit tal-mexxejja Ewropej li għandu jistabbilixxi l-Baġit Ewropew għas-7 snin li ġejjin. It-tluq tar-Renju Unit mill-Unjoni Ewropea se jara l-Baġit Ewropew jinxtorob b'75 biljun euro. It-taħdidiet huma mistennija li jtulu sa tmiem il-ġimgħa minħabba nuqqas taqbil bejn il-mexxejja. Il-President tal-Kunsill Ewropew Charles Michel ippropona li l-baġit ikun ta' kważi 1100 biljun euro. Għal pajjiżi kbar dan l-ammont huwa eċċessiv, iżda mhux l-istess għal grupp ta' 17 il-pajjiż fosthom Malta li jemmnu li l-fondi ta' koeżjoni m'għandhomx jitnaqsu. Kmieni dan ix-xahar il-Prim Ministru Malti ħasem f'summit li matulu l-mexxejja sostnew li se jkunu front maqut kontra tnaqqis fil-fondi ta' koeżjoni. Il-President tal-Parlament Ewropew David Sassoli wkoll qal li mhux lest jaċċetta tnaqqis fil-fondi. Qal il-budget għandu bżonn ikollu sorsi ġodda ta' dħul lil hinn mill-kontribuzzjonijiet li jagħtu l-pajjiżi. Minħabba dawn id-differenzi il-President tal-Kunsill Ewropew iltaqa' ma' diversi mexxejja fosthom il-Prim Ministru Abela. Dan bittama li l-mexxejja jaslu fi qbil anke jekk hemm tnaqqis qawwi fil-fondi ta' koeżjoni. Il-budget għal Malta mistenni jirrifletti wkoll il-progress ekonomiku li għamlet fl-aħħar snin. Madankollu l-Gvern Malti qiegħed jisħaq li jirċievi allokazzjoni li tkun ġusta u li tirrifletti l-isfidi li pajjiżna għadu qiegħed jaffaċċja fosthom dawk ġodda b'konsegwenza ta' tkabbir ekonomiku. Il-Prim Ministru huwa akkumpanjat mill-Ministru għall-Affarijiet Barranin u Ewropej Evarist Bartolo u s-Segretarju Parlamentari responsabbli mill-Fondi Ewropej Stefan Zrinzo Azzopardi. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.